L-eks Ministru tas-Saħħa Chris Fearn kiteb lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga min wettaq dak li sejjaħ bħala frame-up fuqu, kemm tħallsu flus biex iseħħ u x'kienu l-veru motivazzjonijiet warajh. Dr. Fearn qal dan l-għada li l-għaqda mhux governattiva OCCRP żvelat bosta artikli li fihom ġie allegat lill kumpanija Amerikana Stewart kienet il-moħħ wara bosta artikli folots li kellhom lan li jħammġu lil Dr. Fearn u nies oħra li kienu qed ikunu ta' ostaklu għal Stewart. Fir-rapport ingħad li wara l Stewart kisrita ma' Dr. Fearn dwar it-termini tal-ftehim biex tmexxi l-isptarijiet f'Malta, il-kumpanija Amerikana qabdet kumpanija tal-intelligenza privata f'Londra biex tħammġu. Ingħad li waħda minn dawn il-kumpaniji vvintat rapport li fih allegat li l-Ministru Fearn ixxaħħam somma kbira ta' flus u wara ġiet ċirkolat mal-ġurnalisti. B'reazzjoni f'kitba fuq Facebook l-eks Ministru tas-Saħħa qal li l-frame-up li sar fuqu kellu lan li waqfu milli jkompli jaqdi dmirietu lejn il-pazjenti, il-Ministeru lejn pajjiżna. Dr. Fearn kien irriżenja mill-kariga minnu fih wara li ħarġu akkużi ta' frodi kontrih abbażi tal-inkjesta mill-Maġistrat Gabriella Vella dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet. Dr. Fearn żied jgħid li ntefqu madwar 6,500,000 euro biex tiġi vvintata kitba bi skop malin speċifiku li huwa jiġi eliminat politikament. Żied jgħid li meta bdew ħerġin dawn l-istejjer huwa minnu fih talab lill-Kummissarju tal-Pulizija jinvestigahom u dan ma damx wisq biex ikkonkluda li din kienet storja vvintata mill-bidu sal-aħħar. F'post ieħor mal-ġurnata l-eks Ministru tas-Saħħa kkonferma li kiteb lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga l-kontenut tar-rapporti pubblikati mill-OCCRP. Qal li fit-talba tiegħu għamel referenza wkoll għall-ittra tas-Supretendent James Grech tas-7 ta' Settembru tas-sena l-oħra li minnha rriżulta li l-allegazzjonijiet kienu folots. Semma wkoll li fl-ittra tiegħu is-sena l-oħra kien talbu jinvestiga s-sors oriġinali tal-allegazzjonijiet qarrieqa dwaru, iżda jidher li dawn l-investigazzjonijiet ma kienu taw l-ebda riżultat. Dr. Fearn żied li l-kontenut tal-artikli pubblikati mill-OCCRP jitkellem waħdu u jidher ċar min kien is-sors ta' dak li sejjaħ bħala erq. L-eks deputat Prim Ministru temm jgħid li l-fatti żvelati huma prova ċara u konkreta li bħala Ministru għas-Saħħa dejjem kien sod fil-qadi ta' dmirijiet u lejn l-interess nazzjonali u sa jkompli jiddefendi u jikkonferma l-integrità tiegħu fil-qrati tal-ġustizzja.